Nsellmu telespettaturi kollha ta' Television Malta u nilqgħukom għall-programm Click, programm fuq teknoloġija, ċittadin digitali importanti kemm jista' jkun nagħlmu lill-ġenerazzjonijiet kollha permezz ta' dan il-programm. L-anzjani, l-adulti, n-nisa tad-dar li ovvjament qed isegwuna bħalissa, l-iskop tagħna huwa li nagħlmukom aktar stili ta' ħajja digitali permezz tal-computers, l-internet li għandkom id-dar. Mi għandi numru ta' preżentaturi, ovvjament l-Olaf, il-Sara, kif ukoll Jordan l-għag. Ma'na wkoll din il-ġimgħa. Ġimgħa li ovvjament għandna żewġ ishom festi biex ngħidlek, għandna l-karnival kif ukoll il-festa ta' San Valentino tal-Maħbubin. Ovvjament minnaħa tal-preżentaturi tagħna preparajna links apposta biex intom telespettaturi teħdu idea ġodda ta' kif intom tistgħu tagħmlu maskri, tagħtu xi surprise ukoll ikel ukoll ovvjament iktar u iktar fil-programm għalhekk ibqgħu magħna. Għalhekk relax issa ħalli f'din in-nofsija titalmu aktar permezz tal-programm Click. Infakrukom illi l-programm Click ikun magħkom dejjem fuq televiżjoni kun nhar ta' ħamis, kun nhar ta' erba, kun nhar ta' sibt ukoll, imma 24 siegħa kuljum. Seba' din fil-ġimgħa flimkien magħna Jordi fejn? Fuq il-Facebook page tagħna Click TV Show. U dil-ġimgħa għandi website interessanti ħafna parti l-app ta' kull ġimgħa u ħa nurikom minn fejn tistgħu tagħmlu maskra bħal din. Tajjeb. Tfriq għaw magħna. Tajjeb. Kummenti u suġġerimenti bħal passoltu Facebook kif ukoll email fuq info@click.com.mt kif ukoll click tvm.com.mt. Ovvjament għamlu kuntatt magħna u żgur il-diffikultajiet kif ukoll suġġeriment li qed ittuna għal daw il-websites u daw il-links noħduhom u nagħmluhom direttament fil-programm tagħna. Mela niġu għall-ewwel sezzjoni tal-lum. Abbinata fuq iċ-ċittadin u iktar li nagħlmu aktar mid-dinja tat-teknoloġija. Nfakkar ukoll Olaf li bħalissa qed jiġu organizzati diversi korsijiet b'xejn fil-Kunsilli Lokali u ovvjament inħeġġu lin nies fadal ftit postijiet fil-gruppi li qed jiġu organizzati ma' Malta Għawdex fil-Kunsilli. Ċemplu l-Kunsilli rispettivi tagħkom il-maġġor parti tal-Kunsilli qed jorganizzaw dal-korsijiet. U ovvjament jibdew mill-bidu net. Bħalissa qed taraw il-fuljet li tqassam fid-djar madwar Malta Għawdex. Għalhekk għamlu kuraġġ intom l-anzjani, intom in-nisa tad-dar, intom l-adulti u anki intom iż-żgħażagħ ħeġġu lill-qrabatkom li japplikaw għal dal-kursijiet tagħlim b'xejn fl-eqreb komunità tagħkom. Olaf f'idejk. Grazzi rejħa għandu għall-rokna tal-internet għand il-Sara hawnhekk ħdejja u għandna wkoll it-touch screen fejn ħanurukom kif nistgħu nkunu aktar secure fuq il-PCs tagħna. Dejjem niftakru li qabel xejn qabel ma nitilqu għal fuq l-internet importanti li jkollna antivirus tajjeb li jkun installat fuq il-computer. Ma ninsewx ukoll meta niġu biex nagħmlu xi format fuq il-computer li nerġgħu ninstallaw l-antivirus għax ħafna naħsbu li qagħdu hemm u ninsew nerġgħu ninstallaw l-antivirus. L-antivirus li ħana tuħarsa lejh illum online huwa l-AVG. Forsi tiġa smajtu bih, eċċetra, però huwa tajjeb li jiġi installat fuq il-computer. Hawnhekk ħanitlu kif qed naraw fuq l-screens, hawnhekk ser nitlu fuq il-website avg.com. Kif nitlu fuq avg.com, mal-ewwel hawnhekk ħafna jgħidu li għalfej qed inħarsu hawnhekk l-isfel aħna dan huwa touch screen minn fejn qed narukom fuq il-televisions tagħkom id-dar. Hawnhekk kull ma tagħmlu tafsu free download awtomatikament mal-ewwel kif titlu fuq il-website u jitfakom fil-link fejn intkom tistgħu tniżlu l-AVG antivirus li huwa free u mbagħad hemm upgrades oħrajn li dak li jkun jista' jħares lejhom li jista' jniżilhom fuq il-computer tiegħu. Apparti mill-computer sar issa l-AVG wkoll switchjal fuq il-mobiles. Jiġifieri jkollok antivirus fuq il-computer u jkollok antivirus ukoll fuq il-mobile stess. Hawnhekk pratikament kull ma tagħmlu tafsu free download u jinżel fuq l-screens tagħkom u fuq id-desktop fejn ħajjikrejalkom icon u intkom minn hemmhekk tkunu tistgħu timmodifikaw u tirranġaw l-affarijiet tagħkom relatati mal-antivirus. Hawnhekk ħanu toħarsa, ħanitlu fih ġo l-AVG. U malli tinstallawh mal-ewwel ħajgħidlek fix now. Fix now il għaliex qed jistenna update. Importanti li tkunu mqabdin mal-internet biex jagħmel l-update tiegħu ħalli dejjem ikollkom l-updates dejjem ġo fih biex dejjem tkunu secure għal-viruses li kontinwament joħorġu ġodda fid-dinja tal-internet u anka meta titfgħu xi medium bħal CD
jew xi USB drive, jew xi pen drive imqabdin, jew hard disk external imqabdin mal-computer tagħkom. Għalhekk inħeġġixkom tniżlu l-AVG ġol PC kif għattilkom AVG.com itlu fil-Facebook tagħna Click TV Show għax minn hemmhekk ħantukom anke l-steps kif għandkom tagħmluha. Rej, xi ħaġa oħra mal-karnival għax bdejtu fuq il-karnival fir-rock anke ta' tfal u issa aktar tard ma' ġordi ħa naraw kif anke nagħmlu l-maskri. Tħallna ġo website hawnhekk jinaw Sara. allrecipes.co.uk Għan għabduħom il-ġuħet tal-espettaturi jillum bladum. Miktar tajjeb mill-prinjolata tal-karnival. Għawnek kisibu r-reċett online, jitfawa fuq il-tablittakom, itlu fil-kċina u sajruwa. Jena fiz minn il-karnival, ġordi, naħseb la liktar ħaġa li tal-qotni jek li nħobbi il-perlini. Tajbi, naħobbom jena kol. Weħed irid juqgħod attent mis-snien ukoll, ma tajjeb ħafna għax ibsin, imma huma tajbin ukoll. Prinjolat ovvja. Jiena nħeġġeġ hawnna tal-ispettaturi segwuna, forsi fil-ġimgħat li għaddew ma kontux magħna meta bdejna nsemmu ħafna siti tar-riċetti. Ħudu l-idejat kif qed jgħidilkom Olaf, żommu kuntattu ukoll mal-Facebook għax hemm il-links kollha tista' tgħid illi aħna tellajna. Jiena nemmen illi dan huwa servizzi oħra lill-produzzjoni tal-programm Click nagħtu biex inħeġġu ninċentivaw iżjed liċ-ċittadin ta' kull ġeneru illi jidħol fl-internet qabdu tfalek forsi ma tafux, imma żgur daw is-siti jaċċittaw liċ-ċittadin hemm barra biex ovvjament jibda juża t-teknoloġija. Wara għandi l-Sara diġa lesta għal sezzjoni oħra interessanti mid-dinja tal-Windows 8 u applications u qol bħal Microsoft Office. Żguri li Sara bħal dejjem preparata għalikom il-telespettaturi. Sara, fidejk. Grazzi li kif għalilkom tajjeb rejna l-lum ninsabaw hekk magħkom it-telespettaturi biex nagħtikom xi tips li jiena naħseb li intom it-telespettaturi sibuhom ta' benefiċċju għalikom meta tiġi biex tużaw il-Windows 8 u l-Office 2013. Issalhom ħa nagħtikom tip li naħseb tolqot lin-nies ta' kull età, speċjalment lill-familji li forsi ikollhom computer wieħed iżda li jintuża minn diversi membri. Qed nitkellem dwar passwords fuq dokumenti. Ħafna minnkom forsi jistaqsuma x'inhi tgħid. Bażikament li ser nirikom illum huwa eżempju aħna għandna familja u l-ġenituri qegħdin jikkrejaw xi dokument. Iżda ma jixtiequx li t-tfal tagħhom ovvjament jidħlu u forsi jbidlu xi affarijiet minn dan id-dokument. Għalhekk il-ġenituri jistgħu jikkrejaw password fuq dan id-dokument li qegħdin hemm jaħdmu fuqhom. Mela jien ser niftaħ dokument li preparajt hawnhekk jiena. Ħa nirikom kif nikkrejaw password għal fuq dan id-dokument. Mela, biex nikkreja password u jien ovvjament ħadd ma jkun jista' jidħol juża dan id-dokument ħlif minn ikollu l-password, kull ma rridu nagħmlu huwa li mmorru fuq file, nażlu save as. Ovvjament nażlu l-folder fejn aħna għandna l-file issejvjat, nażlu tools u mid-drop down menu nażlu general options. Hawnhekk kif qed intaraw fettit ilna window fejn qed jgħidilna password to open. Hawnhekk jiena nista' nagħżel password biex jien ovvjament nikkrea dal password u jiena biss ikolli aċċess għal dan id-dokument. Mela biex nikkrea l-password kull ma rrid nagħmel huwa li jiena nikteb il-password jiena ħa nagħżel click eżempju. Tajjeb, issa. Hawnhekk jiena malli ħanikteb il-password tiegħi nista' nagħżel read only. Read only jiġifieri li jiena anke jekk jiena naf il-password, tajjeb nikteb il-password però jiena dan ma nistax nimmodifikah. Jiġifieri jiena nidħol però nista' naqrah biss, jiġifieri read only. Nistgħu wkoll eżempju jiena rej nibgħatlek xi email tajjeb dan id-dokument u jiena dan inti jiena nkun nixtieqek li inti iva tiftħu taraħ, però ma tkunx tista' timmodifikat, tkun tista' taqrah biss. Dan nistgħu nagħmluh ukoll billi inti tista' tja password ieħor tajjeb li inti dan jitlobulek biex inti tix intiġi biex timmodifika. Eżempju, inti tiġi biex tiżid xi stampa jew iżid xi kliem fuq id-dokument, inti dan mhux serieħ għalik iżda ser jitolbok din il-password, bażikament hija l-password to modify jiena. Password to modify. Ser nikteb eżempju program. Din hija fundamentali, Sara, speċjalment meta inti għandek familja li
membri differenti qed jużaw l-istess computer. Diġà għad kemm il-darba u forsi iktar il-qudiem Sara tkun tista' jdinna kif wieħed jista' jissettja usernames differenti ħajkollok accessibilità ta' folders individwali wkoll imma fl-istess ħin jekk intom għandkom user wieħed fuq il-kompjuter tad-dar. U ovvjament intom bħala ġenitur qed titbu xi dokumenti li tfal tagħkom ma tixtuqux li jaraw. Jiena forsi jkunu xi dokumenti relatati ma' informazzjoni bankarja jew xogħol jew hekk, fimt? Allura, ovvjament, importanti li wieħed jissettja daw it-tip ta' livelli ta' passwords. Anki eżempju f'xi offiċini fejn jintużaw computer wieħed però minn individwi differenti. Ġiti għax ħaġa oħra meta tibgħat email pereżempju, l-quddiem iridek tispjega illi jista' jkun li meta qed tibgħat email b'attachment ta' Word jew ta' Excel, il-user li qed jirċievi via email, inti tista' tissetjalu dik li tissejjaħ track changes fid-dokument. Ħalli dak li jmiss u dak li jbiddel, inti meta jibgħatu lek lura taraħ li għandek track changes. Eżatt, fejn ikun immodifika l-persuna. Jiena nemmen illi dan l-affarijiet huma importanti ħafna sara għall-benefiċċju tal-ispettaturi. L-aħħar ħaġa bl-eżatt kull ma rridu nagħmlu ovvjament biex imbagħad nissejvjaw kemm nafsu OK. Hawnhekk nafsu re-enter password biex inti tikkonferma li għamiltu sew il-password. Tajjeb, u hemmhekk awtomatikament jiena malli nafas OK dan il-password ser jiġi attivat. Attivat. Tajjeb, da kollox għallum ngħaddu issa l-ġord beps interessanti fas-soltu. Nixtieq qabel ma nibda nfakkar biex tagħmlu like fuq il-Facebook page tagħna u tiġu biċ-ċans li tirbħu dan it-tablet li għandi fidi. Tajjeb. U Facebook, tistgħu taraw l-apps li jiena, inti, Olaf u Sara nagħmlu kull ġimgħa. Tajjeb. Facebook huwa fundamentali bħalmija l-website ukoll kif ukoll l-email address. Kemm huwa importanti li tikkooperaw u tikkoordinaw magħna anki b'rikkomandazzjonijiet li intom għandkom forsi xi websites li tistgħu tadunna. Ġordi, fidek xi preparajt inna llum? Dil-ġimgħa għandna app jisima' Khan Academy. Okej. Interessanti ħafna, maths, science, economics and finance, arts and humanities, hemm ħafna levelli. U hemm għal-level żgħir għal pereżempju early primarja, primarja, sekondarja, anke pre-grade. Okay. U hemm għal nies li huma aktar avvanzati għax hemm sa pereżempju physics. Hemm okay. Ħafna livelli. Jekk illum ħanaraw early math, pereżempju, u nitħlu Khan Academy? Khan Academy. Jekk nitħlu fuq early math, mbagħad pereżempju nafsu comparing numbers through 10. Nafsu fuqha u hawnhekk ħattell għandna xi ħaġa nistennew ftit. Din hija importanti wkoll għall-ġenitur qed iseguna biex jengeġġjaw it-tfal tagħhom fuq daw it-tip ta' websites ħalli huma waqt li qed jilagħbu isu qed jitgħallmu, right? U hawnhekk qed jgħidilna practice makes perfect, ġifri aktar ma tipprektisja aktar ħadd mur tajjeb. Qed jgħidilna ġibu ippruvaw ġibu ħamsa tajbin. U jgħidilna which number is greater u inti tagħżel. Sa din għal tfal żgħar, imma mbagħad jibdew jitqalu. Check. U inti meta tiġik tajba tiġik very good hemm taħt. Jekk pereżempju mbagħad din the number 6 is less than jew greater than 10. Okay. Less than. Imma ħan ippruvaw naraw x'tiġri jekk nagħmluha ħażina. Ejja nagħmluha greater. Jekk nġibuha ħażina taħt ħajkonna il-cross. Alright. U jiġina hemm, jekk imbagħad tina ċans ieħor biex nirranġawha u nagħmluha less, xorta ħa tibqa li immarka ħina ħażin. Okay. Imbagħad jekk pereżempju jkollok bżonn xi raf fejn tħażżes, għandna dan il-lapis hawnhekk. U nistgħu nħażu hawnhekk hemm kuluri differenti, viola, blu, aħdar. Su scrapbook u x'hekk dak? Scrapbook. U anke hemm xi videos. Ġifri jekk nafsu fuq hints ukoll, jagħtina xi hints we count like this. One, two, u jtik il-hints. Jekk imbagħad immorru fuq videos, ħaj jgħidilna video fuq dak li qed nagħmlu. Interessanti immens u mhux fuq il-biss. Greater than six. Select all that apply. So we see six here on the number line. So the numbers that are greater than six are going to be the ones that are to the right of six on the number line. We see that we're increasing beyond six as we go to the right. Six, seven, eight, nine, 10. So seven is greater than six, eight is greater than six, nine is greater than six, and 10 is greater than six. And we could keep going. 11 is greater than six, and 12, and on and on and on. So which of these are... Okay, fattaraw.
jallimna ħafna interessanti wkoll. U da suġġetti differenti mhux mezz biss, xejn. Le mhux mezz biss. Hemm ħafna science, hemm il-biology u chemistry u physics, hemm economics and finance għal nies li qed jistudjaw huma kbar. Hemm ħafna affarijiet. X'ħa ngħidulhom it-telespettaturi, speċjalment il-ġenituri? Itlu? Itħlu fuq l-apps, itħlu fuq il-Facebook u ibatunna xi apps li jiena nkun nista' ngħid it-telespettaturi tagħna u jien nagħmilhom. Mela, jiena u Ġorda ħam marru nħedu ftit break hekk naqa' kafe, intom b'qgħu hemmhekk għax għandna aktar items interessanti fil-programm klik għalikom. Merħba l-ura fil-programm Klik, l-ura mir-riklami fejn issa ħan għaddu għall-rokna ta' Smart App. Fejn illum ħan ħarsu lej application li tista' tiġi installata kemm fuq il-mobile, primarjament hija ddiżinjata l fuq il-mobile u kemm fuq il-PC li jisimha Viber. Ħantukom ħarsa lej kif tistgħu tinstallaw u tistgħu tagħmlu calls b'xejn lej Viber to Viber minn mobile għal mobile li huma b'xejn waqt li tkunu fuq il-Wi-Fi connection. Ġifieri meta tkunu fuq Wi-Fi tkunu tistgħu ċemplu b'dan l-application u tkunu tistgħu tagħmlu calls b'xejn ukoll kif ukoll videos u anke tibgħtu messaġġi li jkunu inklużi f'din l-app li ħanurukom. Hawnhekk se nurukom filmat ta' kif tiġi installata din l-app. Din l-app li hija Viber taraw l-iscreen fuq l-iscreen tagħkom tagħmlilkom like in iddaħlu l-mobile number tagħkom. Ta' fuq il-mobile tafsu continue u awtomatikament il-Viber jibatilkom code. Dan il-code tirreġistraħ awtomatikament ġo l-app, iddaħħal il-code u l-esti għandna registration tal-Viber. Awtomatikament itellanna il-kontekst tagħna u jgħidilna min għandu Viber jew le. Taqbad u ċempillu mal-ewwel. Din il-call issir b'xejn jekk inti tuża kif għattilkom Viber to Viber over Wi-Fi connectivity. Meta xi ħadd ma jkollux Viber, inti tgħidlu invite to Viber u awtomatikament jibgħatlek SMS biex dak li jkun jinstalla l-Viber ukoll. Di hawnhekk qed naraw dieħla l-call fuq il-mobile u int ħadd il-call qisek qed tagħmel call normali. Dejjem inħeġġeġ illi tużaw din l-application waqt li tkunu qegħdin fuq Wi-Fi connectivity, għax tinsewx li tkun għaddejja d-data, pero fuq Wi-Fi jkun xejn ikunu ġew Wi-Fi area. Ħanaddi għar-rokna ta' rej fejn għandna mistieden speċjali fejn ħan nitkellmu fuq sezzjoni interessanti ħafna li krej. Grazzi, interessanti bħal dejjem għal dak l-applications li l-ittina, filmati li ovvjament huma faċli ħafna li tifhem. U mija għandi l-Edwin Balzan, sellimlek Edwin. Sellimlek. Għana, l-ura fil-program Klik, ovvjament kemm il-darba, kena daw it-tip ta' sezzjonijiet. L-iskop tagħna nlaqgħukom ukoll ma' apps interessanti għalikom iċ-ċittadini biex tagħmlu ħajjitkom aktar faċli. Qed nitkellmu fuq e-citizen oriented applications u ħan nitkellmu fuq xejn aħjar milli tista' timmanupula għall-flus tiegħek ġol bank permezz tal-internet banking. Kemm huwa importanti u kemm hu sikur illum il-ġurnata. Edwin, ħalli fidejk biex introduċu da' suġġett. Iva, llum il-ġurnata l-banek qed joffru l-internet banking kemm bħala personal internet banking kif ukoll bħala mobile banking app. U b'dawn l-apps il-banek joffru li l-klijent ikun jista' pereżempju jara l-kontijiet, il-bilanċi tal-kontijiet tiegħu, ikun jista' jittrasferixxi minn kont għal ieħor, kemm tiegħu kif ukoll ta' xi ħadd ieħor, jittrasferixxi f'bank ieħor, kif ukoll iħallas il-kontijiet bħal pereżempju tad-dawlu l-ilma ta' insurance jew xi miżati, insomma, huwa utli ħafna. Daw it-tip ta' servizzi Edwin huma b'xejn joffruhom il-banek kummerċjali li għandna f'Malta jew. Ċertu banek joffru qisu bħal miżata minima fis-sena l-aktar minħabba l-użu tas-secure key. Però hawn banek oħrajn li qed joffru kemm is-servizz tal-internet banking kif ukoll is-secure key u l-mobile banking b'xejn, jiġifieri li ma jkollux din miżata fis-sena. Ma wieħed biex ikun jista' japplika għal dat-tip ta' servizzi, internet banking u hekk. Hemm xi proċess partikolari wieħed irid jagħmel ħlief li jmur il-branch naħseb ta' kull bank. Jista' jmur il-branch, u fil-branch li jista' jkollok li pereżempju tkun klijent ġdid allura jagħmluk bħala klijent u mbagħad joffrulek dan is-servizz dak il-ħin u jtuk ukoll is-secure key. Kif ukoll jekk diġà jkollok kont miftuħ mal-bank, inti tkun tista' mid-dar stess tapplika għal da' servizz billi tirreġistra online.
Tajjeb, daqshekk faċli. Meta inti tidħol fis-sit tal-banek partikolari, naf illi l-banek jagħtuhom liċ-ċittadini jagħtuh token. Hemm ħafna drabi jkun isu calculator żgħir. Eżattament, dik x'inhija? Iva, din hija xi ħaġa li qed tingħata mill-banek illum il-ġurnata tissejjaħ secure key minn ħafna banek jgħidula token ukoll u din hija mezz sikur kif inti tista' taċċessa l-internet banking ikollok PIN. U ovvjament il-qoddim fi programmi oħrajn ħan nitkellmu aktar fid-dettal kif taħdem li. Dak il-PIN li jtik ikun isu l-password biex inti taċċessa l-kontijiet. Sekku, tibda tintuża wkoll internet banking. Huwa metodi faċli ħafna li inti permezz tal-kompjuter, permezz tal-mobile tiegħek tkun tista' biex ngħidlek tħares li l-kontijiet varji tiegħek u anke tħallas kontijiet li ovvjament jagħmilkom data ta' darek flok toqgħod tinqala. Żgur illi il-programm Klik ħajġibilkom daw it-tip ta' servizzi eqreb lejn id-djar tagħkom, eqreb lejn it-televiżjoni tagħkom biex intom ovvjament titalmuhom. Niġu għal app oħra minħa ta' Olaf u t-tim tiegħu għandna l-Ġordi u l-Sara, nsellmilkom nerġa' hemmhekk. Żgur xi ħaġa interessanti. Eżatt, app u website. Jiġifieri ħa ngħaddu għal website of the week illum fej il-programm li għadda iddiskutejna kif insibu il-prodotti biex nixtru online bl-aħjar prezz u żajna l-Bidroj. U llum ħa nidħlu ġol-eBay. U hawnhekk iddeċidejna llum illi nixtru selfie stick. Din is-selfie stick prattikament hija twaħħal il-mobile magħha tkun letteralment stick u mingħajr ma toqgħod tafas il-mobile tieħu selfie da dak li jkun mingħajr ma toqgħod tiġġebbed biex tafas biex tieħu l-kamera. Ħan ixtru għarej u fi programmi oħor ħan ġibuhom hawnhekk ħalli nuruhom din is-selfie stick. Olaf, naħseb hija qed ħafna għal dawk eżempju trid tieħu xi group photo. Group photo fejn ikun hemm ħafna nies. Trid tidħal ħafna nies frizzlat, naħseb hija qed li ħafna nixtruha online. Nixtruha, nixtruha. Tajjeb, mela ħan itlu ebay.co.uk ħan iktbu selfie stick hemmhekk. U hawnhekk bdew tilgħin dawn il-famużi selfie stick. Kif qed naraw twaħħal il-mobile magħha mbagħad tieħu r-ritratt mill-buttuna. Issa pratikament għandek all listing, auction u buy it now. Aħna ħammorru buy it now għax tista' toqgħod tibbidja rej biex tieħu l-aħjar prezz fuq dik li tkun ħa tixtri. U hawnhekk b'79 sterling hawnhekk tista' tagħżel il-kulur tas-selfie stick li trid u tixtriha u tiġi bid-delivery. Il-tiġib il-delivery d-dar tijak għawnek. Tħalna fuq ebay.co.uk. Et nara u koll fuq din il-listik. Li inti tista tixri u koll. Remote control biex najtek biex inti. Bluetooth. Tuxek. U għet jista. Tafas bil-remote from this side. Dawnu ma interessanti. Xrajni għaw ħanġibu għaf il-program li jgħis. Mela ebay.co.uk. U għawnek u koll. Website li tkompli ma l-booking.com li għamilna fi programmi preċedenti hija inspirog.com. Din il-website pratikament, apparti li tibbukja l-hotel kif għamilna fi Trevil, se tkun biex tippjana il-holiday tiegħek. Ħan telgħuha fuq il-Facebook, Klik TV Show, mu minn hemmhekk tkunu tistgħu tniżlu hemm fuq il-Facebook page tagħna. Mela, Ġordi. Ipprova naqra Sara. Għalli jek touchbox. Għax batilna sem xwireb. Għadin il-bisa ġifiri ma wieċi. Eħe, il-bisa. Għan iprova. Għallinna minn fejn nista nagħmel il-maskli tal-karnival nagħmilhom jiena. Fejna tajtul website. Ija ħafna. Il-bisni masklaw. Issa kien mara ta' żorru. www.hellokids.com. Jiġifieri din għamilta inti, Ġordi. Iwa, għamilta jien, tħadd fuq din il-website tista' tpenġija bil-kuluri tal-website u tista' tipprintja black and white u tpenġija inti stess. Hemmhekk wieħed tista' jara wkoll is-sit li qed isemmilkom Ġordi biex intom telespettatori titlu fiha u tikkrew kemm tridu maskri differenti, kuluri differenti, eċetera, eċetera. Mela wasalna fl-aħħar ta' programm ieħor. Jiena bħal dejjem nirringrazzja lilkom it-telespettaturi b'mod speċjali li ssegwu l-programm Klik. Issegwuna mhux biss permezz ta' televiżjoni imma 24 siegħa kuljum sabatin fil-ġimgħa fuq il-Facebook, fuq il-
Tajjeb, Ray, nfakru t-telespettaturi tana biex jamnu like fuq il-Facebook page tana li hija Click TV Show. U kull min qed jagħmel like qed jiġi fiċ-ċans li jirbaħ dan it-tablet li jiena għandi fidi. Għalhekk għamnu like qed nirċievu ħafna likes fil-fatt. Dawk li għadhom m'għamlux like u jseguna għamnu like fuq il-Facebook page tana. Ġordi, x'għad ukoll jista' jirbaħ dak it-tablet u x'hekk? Jekk jagħmlu like mhux biss jistgħu jibqgħu aġġornati fuq aħna x'qed nagħmlu waqt il-programm, imma jistgħu jiġu biċ-ċans li jibqgħu tablet li għandek. Mela, bħallum ġimgħa ħajkonna l-istikku x'hekk ħanibda neħdu ritratti. Nisperaw li sa bħallum ġimgħa jilħaq jasal. Ovvjament, aħna nħeġġukom tkomplu tikklikjaw, nħeġġukom tkomplu titgħallmu mit-teknoloġija għax ovvjament tagħmlu ħajjitkom aktar u aktar faċli għalikom u għal ta' madwarkom. Għalhekk inselmilkom u nagħmlu appuntament magħkom għal bħallum ġimgħa. Ciao ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqa tajba ta' Mita, TCTC, HSBC.